Bħallum 135 sena ilu kien twielet it-tabib Paolo Boffa, l-ewwel Prim Ministru Laburista. It-tabib ta' Xelin kif kien magħruf ma' diversi nies twilet il-Birgu fit-30 ta' Ġunju tal-1890. Boffa daħal fil-Partit Laburista ftit wara it-twaqqif tiegħu fis-sena 1921 meta Malta kellha l-ewwel Parlament grazzi għall kostituzzjoni tas-self-government u ġie elett fl-Assembleja Nazzjonali sentej wara fl-1923. Fid-29 ta' Novembru tal-1928 it-tabib Boffa sar it-tielet mexxej tal-Partit Laburista. Kien żmien meta il-Partit Laburista kien qoddu sparixxa, iżda bil-viżjoni ta' Boffa il-partit għadda minn żminijiet diffiċli tal-gwerra u żviluppa f'partit b'saħħtu. Fl-elezzjoni ta' Ottubru 1947 fejn il-Partit Laburista rebaħ b'maġġoranza qawwija, it-tabib Boffa sar Prim Ministru l-ewwel wieħed fisem il-Partit Laburista. Sentej wara, meta seħħet il-qasma fil-Labour Party, Boffa kien ifforma parti ġdid bl-isem ta' Malta Workers' Party. Fil-bidu l-ħamsinijiet, il-Partit ta' Boffa kien sansitra ifforma koalizzjoni mal-Partit Nazzjonalista, iżda mbagħad irtira mill-politika lokali fl-1955. Boffa jibqa' magħruf bħala raġel twajjeb li ra kif jgħin lil kulħadd, b'mod partikolari jibqa' mfakkar li żjed għal miżuri soċjali li introduċa fosthom il-bidu s-servizzi soċjali u kif l-iskola kienet saret obbligatorja għall-ewwel darba. Minn barra hekk u ġġielet ukoll qatih biex il-Malti jibda jintuża fil-proċessi ġudizzjarji fil-qrati minflok it-Taljan li dak iż-żmien kien l-unika ilsien użat u l-maġġoranza l-poplu ma kienx familjari miegħu.